Bil-ħatriet li għamel il-Gvern fil-ġudikatura, Malta qed tiffaċċja l-ar konfużjoni kostituzzjonali mill-indipendenza l-hawn. Bid-dekan tal-Fakultà tal-Liġi Kevin Aquilina jsejjaħ il-ħatriet ta' fiġa kbira. F'kummenti lit-Times, il-professur Kevin Aquilina insista illi il-prudenza kienet titlob li l-Gvern ma kellux jiġri b'dawn il-ħatriet. Il-Gazzetta tajt illi dan huwa sentiment li qed jidwi b'saħħa fil-kurituri tal-qorti. Id-dekan tal-Fakultà tal-Liġi referi għar-rapport tal-Kummissjoni Venezia li xel bozza ħamra fuq il-problemi serji f'pajjiżna relatati mas-saltna ta' dritt. Kienet l-istess kummissjoni li appellat fir-rapport tagħha biex jinbidel il-mod li bih il-Gvern jaħtar il-maġistrati u l-imħalfin. Il-professur Aquilina ma tantx joqgħod jomgħod il-kliem, jinsisti li n-nuqqas ta' azzjoni tal-Gvern qed twassal biex tkompli ssir ħsara lil Malta. Ironikament, meta l-makna ta' Kastilja ħarġet tipprova tgħid li Malta l-qalbhom. Kevin Aquilina jinsisti li sakemm il-Gvern mhux se jimplementa r-rakkomandazzjonijiet ta' dawn l-istituzzjonijiet internazzjonali se jibqa' jirċievi aktar rapporti ibsin.